Wara qbil xprunat mill-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u d-Dipartiment tas-Saħħa, ir-responsabbiltà tal-manutenzjoni tal-bereċ tas-saħħa kollha se tgħaddi għand il-Kunsilli Lokali. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava spjega kif din l-inizjattiva se tara li ċ-ċittadin jingħata servizz aħjar u se tassigura li l-bereċ li huma kollha fi proprjetà tal-Kunsill jiġu modernizzati. Iktar mill-upkeep dan huwa eżerċizzju fuq inizjattiva tal-Assoċjazzjoni Kunsilli Lokali rajna li għandu jkun hemm qafas regolatorju ta' kif issir id-devoluzzjoni tas-servizz. Devoluzzjoni tas-servizz għal fatt li l-binja tkun diġà tal-Kunsill Lokali, allura diġà hija devoluta l-Kunsill Lokali u allura ridna li jkun hemm uniformità meta jkun hemm ftuħ ta' bereċ ġodda. Il-kap eżekuttiv tal-kura primarja Rosen Camilleri spjegat kif kull sena aktar minn 200,000 pazjent juża s-servizzi offruti fil-komunità. Hija laqgħet dan il-ftehim hekk kif permezz ta' fondi mid-Dipartiment tas-Saħħa, il-Kunsilli se jirranġaw il-bereċ li joffru diversi servizzi tas-saħħa importanti mill-qalba tal-komunità. Hija spjegat ukoll kif il-bereċ kollha se jiġu modernizzati b'apparat ġdid sabiex jilħqu l-istandards attwali. Hekk ħajkonna il-Kunsilli Lokali li se nkunu qegħdin naħdmu flimkien magħhom biex nidentifikaw premises jew spazji anke ġol il-Kunsill Lokali stess. Dak l-ispazju nirrifurbixxjawh, nkunu nistgħu nżidu il-clinics li aħna bħalissa qegħdin nofru minn ġol komunitajiet u bekk il-pazjent ukoll se jgawdi minn clinics aktar qrib il-lokalità ta' fejn joqgħod jew fejn jaħdem. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern laqa dan il-ftehim u tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsaħħaħ il-kura fil-komunità. Is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis laqa dan il-ftehim bejn iż-żewġ dipartimenti u fakkar fl-impenn tal-Gvern li jagħti aktar poteri lill-istess kunsilli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.